Irridu naraw illi nissalvagwardjaw is-settur ta' transshipment billi nsaħħu mhux biss l-infrastruttura ta' toroq imma wkoll dik marittima. Dan irid isir mhux biss f'pajjiżna manka fuq livell Ewropew. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wara laqa illi kellu mal-Assoċjazzjoni ta' Trailers u Tractors f'pajjiżna, fejn wara li sema d-diffikultajiet u anka l-opportunitajiet li dan is-settur joffri huwa appella sabiex jingħata priorità għaliex hu kruċjali u jiġġenera ħafna flus f'pajjiżna. Tkellimna magħhom fuq diversi opportunitajiet li għandu pajjiżna, però anke sfidi li qed naffaċċjaw b'mod lokali u anke fuq livell Ewropew. Aħna bħala pożizzjoni qed naraw li żgur nibqgħu naraw iktar investimenti fuq l-infrastruttura ta' pajjiżna fl-aħħar mill-aħħar dawn jiddependu fuq iktar investimenti fl-infrastruttura, mhux biss it-toroq ta' pajjiżna, però anke infrastruttura marittima illi tibqa' issaħħaħ l-aċċessibilità ta' pajjiżna minn barra minn xtutna meta niġu għat-transshipment. Alex Borch spjega li huma bosta l-isfidi ta' dan is-settur u tenna l-impenn tiegħu sabiex ikompli jiltaqa' b'mod regolari mal-assoċjazzjoni biex tiġi stabbilita triq il-qudiem. Apparti hekk anke qed naffaċċjaw sfidi bħal l-ITS pereżempju illi jista' ovvjament jipperikola s-settur marittimu ta' pajjiżna, speċjalment it-transshipment minħabba li jolli ovvjament ċertu spejjeż illi hawn meta niġu għad-decarbonization tal-vessels. Irridu naraw li aħna nibqgħu żgur nissalvagwardjaw dan is-settur għax huwa settur li jiġġenera ħafna flus fl-ekonomija ta' pajjiżna huwa kruċjali għaliex hija waħda mill-openings li hemm għal pajjiżna u rridu naraw li żgur nibqgħu kompetittiv fuq livell Ewropew nħares il qudiem biex bħal dawn il-laqgħat jibqa' jkollna sabiex inkomplu nżommu kuntatt ma' diversi għaqdiet u anke negozji f'pajjiżna biex naraw kif nistgħu aħna bħala oppożizzjoni nkunu wkoll alternattiva bil-viżjoni li noffru għal pajjiż aħjar. Net News tkellem ukoll maċ-chairperson tal-Assoċjazzjoni Joe Buġejja li spjega kif dan is-settur ma jingħatax biżżejjed importanza u għalhekk il-laqgħat li jsiru mal-politiċi huma importanti. Le, ma naħsibx li għadu jingħata importanza biżżejjed, jiġifieri l-valur ta' dan li jsir kuljum mill-operaturi Maltin li jaqdu Malta mal-Ewropa għadu mhux rikonoxxut biżżejjed u l-iskop tagħna dal-aħħar sentej kien propju li nżidu. Allura llum kienet opportunità oħra kif nagħmlu ma' kull naħa tal-politika biex nżidu l-awareness u l-importanza. Joe Buġejja spjega kif dan is-settur huwa pilastru tal-pajjiż għaliex l-esportazzjoni u anke l-importazzjoni jiddependu fuq dawn il-ħaddiema. Illum kien laqgħa importanti mal-kap tal-Oppożizzjoni bħala Assoċjazzjoni ta' Trailers Operators Internazzjonali hija laqgħa importanti fejn stajna nispjegaw l-ewwel l-importanza ta' das-settur pilastru tal-loġistika ta' dan il-pajjiż li jekk ikollu problemi ifisser problemi serji għal dal-pajjiż għax ħafna mill-eksportazzjoni l-importazzjoni tiddependi mill-membri tagħna. Opportunità biex nitkellmu fuq l-isfidi lokali li għandna fl-infrastruttura u l-bżonn li hemm li nkomplu nindirizzawhom kif ukoll l-isfidi importanti wkoll li għandna fl-Ewropa. Għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien hemm ix-Shadow Minister tax-xogħol, settur marittimu u avjazzjoni Ivan Castillo u Shadow Minister għat-Trasport, l-Agrikoltura u s-sajt Tony Bezzina.